Is-sena l-ġdida tibda bħalma ntemmet ta' qabel bil-lenti internazzjonali iffukata fuq il-ġejjieni ta' żewġ konflitti ewlenin u ttama li dawn jintemmu. L-attenzjoni tibqa' fuq il-gwerra Russa fl-Ukrajna u l-Vant Nofsani, b'mod partikolari s-sitwazzjoni fil-medda ta' Gaza. Stati Uniti sena wara li reġa' l-ġurament tal-ħatra bħala President fit-22 ta' Jannar mistennija titwettaq il-weda li għamel Donald Trump li pajjiżu jitlaq mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa. Fl-ewwel jum tal-presidenza tiegħu kien iffirma ordni eżekuttiva biex iseħħ dan, proċess li jieħu sena. Analisti qed jagħtu ħafna pis lejn kif se tiżviluppa r-relazzjoni bejn l-Istati Uniti u ċ-Ċina, kemm il-President Amerikan u wkoll dak Ċiniż għandhom appuntamenti biex jagħmlu żjarat presidenzjali fil-pajjiżi rispettivi. Jidher li dawn il-laqgħat se jiffukaw fuq ir-relazzjonijiet kummerċjali. Unjoni Ewropea, il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew din is-sena se tinqasam bejn Ċipru u l-Irlanda. Ċipru fl-ewwel sitt xhur tas-sena u l-Irlanda it-tieni nofs. Fost elezzjonijiet ġenerali li għandhom isiru f'pajjiżi Ewropej hemm dawk tal-Bulgarija, is-Slovenja u d-Danimarka. Millum il-Bulgarija adottat il-munita euro biex saret il-21 stat membru li qed juża l-munita komuni Ewropea. Il-Bulgarija kienet ilha mill-1881 tuża l-munita lev. Fl-2025 l-użu tal-intelligenza artifiċjali żdied ħafna. Esperti fl-użu tal-intelligenza artifiċjali qalu li din is-sena se tkun waħda li fiha l-kumpaniji u negozji madwar id-dinja se jkomplu jinvestu b'qawwa fiha waqt li jridu jaraw x'effett se jkun hemm fuq l-att ta' ħaddiema li jimpjegaw. Mużika. F'Mejju li ġej se tittella 70 edizzjoni tal-festival tant mistenni l-Eurovision Song Contest fi Vienna l-Awstrija bil-parteċipazzjoni ta' 35 pajjiż. F'din l-edizzjoni l-Irlanda, Spanja, l-Olanda u Slovenja mhux se jieħdu sehem minħabba l-parteċipazzjoni ta' Iżrael, iżda se jirritornaw il-Bulgarija, ir-Rumanija u l-Moldova li kienu ilhom snin ma jipparteċipaw. Sport. Fis-sajf li ġej tirritorna t-tazza tad-dinja li se ssir fil-Kanada, il-Messiku u fl-Istati Uniti. Fis-sajf li ġej ukoll imiss edizzjoni oħra tal-logħob tal-Commonwealth li se jsiru fi Glasgow l-Iskozja. U x-xahar id-dieħel bejn is-6 u 22 ta' Frar l-Italja se torganizza l-Olimpjadi tax-xitwa f'Milan Cortina d'Ampezzo.